Id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi kien talab u tħallsulu minn Yorgen Fenech l-ispejjeż marbuta ma' coffee morning li kien għamel għall-kostitwenti tiegħu lejliet l-elezzjoni ġenerali tal-2008. Informazzjoni li għandu fidejh One News Story li Jason Azzopardi organizza dan il-coffee morning biex jimbotta ċ-ċansijiet tiegħu ħalli jerġa' jiġi elett fil-lukanda Hilton f'San Ġiljan. Għal dan il-coffee morning attendew il-fuq minn 100 ruħ u Jason Azzopardi ma ħareġ ċenteżmu wieħed. Hekk kif il-kont ħallas minn Yorgen Fenech, dak iż-żmien id-direttur maniġerjali tal-grupp Tomas li tmexxi l-Hilton, illum is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja. Id-data ta' meta Azzopardi ħab xejn mingħand Fenech il-coffee morning hija sinifikanti meta wieħed iqis l-attakk li Jason Azzopardi u sħabu għamlu fuq l-Imħallef Giovanni Grixti. Ftit qabel l-Imħallef Grixti ħareġ bid-deċiżjoni tiegħu dwar talba għal ħelsien mill-arrest ta' Yorgen Fenech, Jason Azzopardi ħareġ b'attakk sfrenat kontra l-Imħallef li ddeċieda li Yorgen Fenech għandu jibqa' jinżamm arrestat. Fenech tpoġġa taħt akkuża mill-prosekuzzjoni biex jgħaddi ġuri mixli bil-kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizja f'Ottubru tal-2017. Dakinhar tal-pubblikazzjoni tal-att ta' akkuża l-Imħallef Grixti kien iffaċċjat bittra li ntbagħtet lil Prim Imħallef mingħand Jason Azzopardi u akkużah b'konflitt ta' interess għal raġuni li fl-2008 Dr. Grixti li kien għadu mhux imħallef kien xtara dgħajsa mingħand Yorgen Fenech, missier Yorgen Fenech. L-ittra kienet segwita wkoll minn attakk fil-konfront tal-Imħallef Grixti permezz ta' kitbiet fuq Facebook mill-istess Jason Azzopardi, Simon Busuttil u numru ta' esponenti tal-Aqda Repubblika fosthom Manuel Delija. Quddiem dan kollu Jason Azzopardi tkaża b'akkwist leġittimu ta' dgħajsa li għalija Dr. Grixti ħallas fl-2008, iżda fl-istess sena Jason Azzopardi tkarrab u akkwista b'xejn coffee morning mingħand Yorgen Fenech. Dan id-dettal jingħaqad mal-fatt li Jason Azzopardi tħallsitlu wkoll kamra fl-lukanda lussuża f'Tel Aviv l-Iżrael mill-grupp ta' suspettat mandant fil-qtil ta' Caruana Galizja. Dakinhar Jason Azzopardi kien mara l tieċ u qgħad fil-lukanda Hilton li tagħti fuq ix-xtajta tal-belt Iżraeljana. Iżda wara fuq ix-xandir Jason Azzopardi qal hekk meta spiċċa mistoqsi xi ħaġa mill-grupp ta' Fenech. Bil-grupp li huwa kien CEO. Int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l-daw il-grupp? Żgur mhux minn Yorgen Fenech. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa.